Minflok ferħu b'Net FM fl-istamper jatkellmu dwar Pier Portelli u l-konflitt tal-interess. Kif ammetta kemm il-darba l-kap nazzjonalista Adrian Delija, Pier Portelli mbottaħ kemm felaħ biex isir kap tal-partit u la darba Delija nħatar, Pier Portelli rritorna d-dar ċentrali. Dan pakket finanzjarju li meta madut flimkien il-ħaq eluf kbar ta' euro u b'saħħa li ma bħala biex jiddeċidi hu l-iskeda tal-istazzjonijiet. Pier Portelli għandu wkoll kumpanija li tipproduċi l-produzzjoni televiżivi u fl-ewwel skeda li se jiddeċiedi hu neħħa l-programm Santa Monica biex daħħal tiegħu. Se jkun jismu Fattigi l-programm li se tipproduċi martu permezz tal-kumpanija tiegħu biex mill-Partit Nazzjonalista Portelli mhux biss se jkollu pakkett finanzjarju dirett iżda għandu wkoll produzzjoni. Li dan il-każ ta' konflitt ta' interess seta' jinqala kien mistenni, iżda l-imkejjen tagħna sostnew li qatt ma bassru li daqshekk kmieni. Sorpriża wkoll kienet li Portelli kien lest ineħħi produzzjoni popolari bħal Santa Monica biex jidħolu. Frederick Zammit, il-produttur ta' Santa Monica, kiteb fuq Facebook li jirrispetta d-deċiżjoni, iżda issa ħadd ieħor se jkollu jirrispetta d-deċiżjoni tiegħu. Kien ċar ħafna wkoll li hu kien lest ikompli bil-proġett imma n-net ma rridux. Sarkastiku u jnigges il-kumment tal-eks preżentatur David Take li kiteb fuq Facebook li min jaf kemm mart Pier Portelli kellha diffikultà biex tikkonvinċi lil żewġa jagħtiha din il-produzzjoni fuq Net Television. M'hemmx suspett ta' konflitt ta' interess, kiteb David Take dwar sitwazzjoni li diġà qajmet konfużjoni fil-Partit Nazzjonalista.